Ejjew nkunu l-ġenerazzjoni li tażel il-bidla. Fit-30 ta' Mejju nażlu lill-Partit Nazzjonalista u lill-Alex Borg. Kien dan is-sentiment espress mill-kelliema li indirizzaw il-folla fis-Siġġiewi f'dan l-ewwel mass meeting tal-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja elettorali. F'dan il-mass meeting kien Paul Seracino li spjega li għażel li jitkellem minħabba li ma setax joqgħod lura waqt li tenna li għamel dan għax Malta jixraq il-aħjar u tenna wkoll li jixtieq li jibni futur f'pajjiżu, pajjiż b'mexxejja viżjonarji li għandhom pjan ċar ta' fejn iridu jieħdu lill-pajjiż waqt li qal illi Felix Borg jara tama għax sam il-biduwiet illi ser jisma' u fil-fatt sema. Apparti minn hekk u qal illi l-proposti li ħabbar Alex Borg mhumiex biss slogans, mhumiex ideat fl-arja imma miżuri li qed jolqtu lin-nies, miżuri li ser jgħinu lill-familji, liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lill-anzjani u lill-ġenerazzjonijiet futuri. Alex Borg fi ftit xhur nexxielnu jġib nifs ġdid fil-politika fejn aħna żgħażagħ konna qtajna qalbna li xi ħadd se jifhimna imma issa hemm Alex Borg. Kap li għax jisma' jifhem sew realtajiet tan-nies. Alex Borg jitkellem b'enerġija, konvinzjoni u fuq kollox b'onestà. Aħna żgħażagħ naraw fih persuna li tisma' li tifhem sew il-problemi tagħna u li għandu viżjoni għal pajjiż li nixtiequ aħna. Kim Baldacchino, studenta ta' 19 sena, tkellmet dwar l-isfidi marbuta mas-saħħa tal-annimali domestiċi u anke mal-qasam tal-volontarjat fejn ispjegat kif dawn l-istess nies li jgħinu lill-annimali jaffaċċjaw ukoll sfidi finanzjarji. Ifaħret fuq kollox il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jerġa' jiftaħ l-isptar tal-annimali, proposta li qed tintlaqa' tajjeb ħafna. Il-weda tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex li jerġa' jiftaħ dan l-isptar hija l-unika waħda li tagħmel sens. L-annimali m'għandhomx vuċi imma huma parti minn ħajjitna u mid-dinja tagħna. Ma nistgħux nibqgħu ninjoraw daw il-bżonnijiet. Iva vera, hemm il-klinika tal-emerġenza veterinarja l-Fgura. Imma għaliex minn sptar morna l-klinika? Għaliex għalaqna xi ħaġa li konna ġan festejna fiha? Biż-żewġ kelliema fuq kollox jitennu l-importanza tal-bidla, bidla sabiex pajjiżna ikollu Prim Ministru b'viżjoni fit-tul.